Fuq talba tal-Gvern Grek, 40 uffiċjal Malti mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jħallu pajjiżna biex jagħtu lajnuna f'operazzjoni ta' tifi tan-nar fil-Greċja. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-istazzjon ta' tifi tan-nar ta' Ħalfar ingħataw id-dettalji brabta ma' din l-operazzjoni li se tkun it-tieni waħda f'dan il-pajjiż. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa diġà ntbagħtu bil-baħar lejn il-Greċja numru ta' vetturi li se jintużaw f'din l-operazzjoni. Il-ġimgħa se jitilqu 5 uffiċjali biex jaraw li l-wasla tal-vetturi ma retsew, filwaqt li tnejn li ġej jitlaq l-ewwel kontingent ta' 15 l-uffiċjal. Lejn l-aħħar tax-xahar dan il-kontingent jasal lura Malta u jieħu postu tim ieħor ta' 20 uffiċjal. Mal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili se jnaqdu wkoll żewġ voluntieri minn żewġ għaqdiet volontarji Maltin, l-Emergency Fire and Rescue Unit u St John Ambulance and Rescue Malta. Fil-konferenza ġi spjegat li fid-dawl li fil-Greċja temperaturi mistennija jkomplu jiżdiedu fil-jiem li ġejjin, l-operazzjoni se ssir biex tevita diżastri li jistgħu jseħħu bħala riżultat li n-nirien fil-foresti jkomplu jinfirxu jew minħabba nuqqas ta' riżorsi. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro spjega li ż-żona fejn se ssir din l-operazzjoni hija differenti minn dik tas-sena l-oħra, hekk kif is-sajf li għadda l-uffiċjali Maltin marru fl-inħawi ta' Ancient Olympia, filwaqt li din is-sena se jmorru Patras li waqa' aktar viċin ta' Teni. Għal-Gvern Grek kull erja hija sensittiva, imma din id-darba tagħna erja li hija iktar sensittiva għalihom hija iktar importanti għalihom u jkun hemm nirien li huma ċertament ikbar. U allura turi li s-sena li għaddiet tajnihom impressjoni tajba bix-xogħol li għamilna. U allura f'dawn ferja iktar sensittiva. Huwa spjega wkoll id-differenza fid-dinamika ta' operazzjoni li tkun ippjanata minn qabel. Tibdil fil-klima jafbeħ kulħadd. Il-Gvern Grik qed isofru sena wara sena nirien kbar li qed iġibu markub tiegħhom biex jitfu dawk in-nirien u allura qed isir dak li jduru pre-positioning, jiġifieri jitru l-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea jgħidu għal għajnuna u timijiet ikunu avżati jkollna ċans anke nitkellmu nippjanaw. Fil-fatt pereżempju il-vetturi li qegħdin nibagħtu huma jaqblu anke mal-vetturi Griegi biex wieħed jista' jaħdem fuq waħda l-oħra mingħajr ma jkollna għalfejn inwaqfu l-operazzjonijiet. U bekk l-operazzjoni timxi għall-aħjar imma għax it-tip ta' inċident peress li jiġi fis-sajf huwa season allura nafu meta ġej u allura l-Gvern Grik qed jitlob lajnuna minn qabel. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri innota kif wara sensiela ta' investimenti fil-protezzjoni ċivili fl-aħħar snin dan id-dipartiment jista' jassisti barra minn Malta. Fil-fatt irrimarka kif kien matul is-sena li għaddiet li dawn l-uffiċjali bdew jassistu f'operazzjonijiet barra l-pajjiż. Operazzjonijiet internazzjonali bħal daw għandhom żewġ għanijiet partikolari. Qabel xejn li nkunu solidali ma' pajjiżi oħra, ma' popli oħrajn, speċjalment dawk fil-Mediterran, illi jafu li Malta qiegħda magħhom fl-iktar żmien diffikultuż u fl-iktar żmien ta' bżonn. Hekk għamilna fit-Turkija, fil-Libja u anke fil-Greċja. Però wkoll tagħti esperjenza li f'Malta ma tantx ikollhom dawn il-ħaddiema li jmorru fuq operazzjonijiet bħal daw delikati u li jekk għadha pitada l-ħares qatt ikollna każijiet simili f'pajjiżna ħajkunu ħaddiema li jkunu aktar preparati, ħajkunu ħaddiema li mhux biss kellhom it-taħriġ iżda kellhom ukoll esperjenzi fil-fatt li allura jistgħu jagħtu l-aqwa servizz possibbli jew inkella servizz aħjar lill-poplu Malti Wawġi. Iż-żewġ kelliema ta' isserħan il-moħħ li minkejja li se jkun hemm riżorsi Maltin barra l-pajjiż, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkollu riżorsi kollha lokalment biex jekk jinqala xi ħaġa dejjem ikun lest biex jassisti.